Uf kemm hawn karozzi xbajt nistenna, għandi bżonn vakanza kif imiss, trakkijiet bil-mijiet u hawn wisq ħornijiet, irrid għażla mhux karozzi biss. U kemm kont inkun aħjar kieku kelli ġwien aħbar, kont intir minn posta l-ieħor mill-iskola dritt għad-dar, kont nagħmel kieku kelli ġwien aħbar. Uf kemm hawn karozzi xbajt nistenna, għandi bżonn vakanza kif imiss, trakkijiet bil-mijiet u hawn wisq ħornijiet, irrid għażla mhux karozzi biss. Jiena komdu kont inkun kieku kelli xi dragun, kont intir minn posta l-ieħor mill-iskola dritt għad-dar, kont nagħmel kieku kelli xi dragun. Uf kemm hawn karozzi xbajt nistenna, għandi bżonn vakanza kif imiss, trakkijiet bil-mijiet u hawn wisq ħornijiet, irrid għażla mhux